Wara diversi snin ta' studju l-Ministeru għal-Għawdex daħħal applikazzjoni mal-Awtorità tal-Ippjanar u l-Awtorità l-Ambjent u Riżorsi sabiex jinbena l-breakwater il-ġdid u bżonjus fil-port ta' Marsalforn. Dan tħabbar propju f'konferenza tal-aħbarijiet f'Marsalforn stess fejn ġie spjegat ukoll li nfetaħ proċess ta' konsultazzjoni pubblika għal dan il-breakwater. Il-Perit Frank Muscat spjega x-xogħlijiet ewlenin li se jsiru f'dan il-proġett. Il-rikostruzzjoni tal-breakwater ta' Santa Marija, kostruzzjoni ta' berm li hija munsel ġebel naturali li ħajtina wkoll protezzjoni darba mill-Grigal fil-waqt li l-breakwater jagħtina protezzjoni meta l-baħar kun qawwi mill-majjistral u mill-punent u ser isir ukoll replenishment tal-bajja biex ir-ramel li kien ittieħed matul iż-żminijiet mill-mewġ jerġa' jiġi replaced. Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri qal kif il-Gvern qed jiżgura li dan il-breakwater jinbena b'tali mod li ma jkerraħx il-bajja pittoreska. Il-bilanċ bejn il-protezzjoni li rridu nagħtu lil din l-istess bajja kif ukoll u daqstant ieħor importanti il-viżwal tal-istess il-qoħ sabiex propju kull min iżur din il-bajja daqstant popolari, kull min ukoll għandu proprjetà f'dan l-akwati jibqa' igawdi l-ġmiel naturali ta' din il-bajja. Dan il-proġett jikkumplimenta ż-żewġ proġetti importanti l-oħra f'Marsalforn fosthom dak tal-Menqa li huwa lest u anke tal-Promenat li mistenni jitlesta sas-sajf li ġej.